grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Nibdew bl-ewwel mistoqsija għalik x'inhi l-letteratura? L-ewwel grazzi tal-istedintni. Għalija x'inhi l-letteratura, insomma, għandek sa sena d-dieħla. Le, għal ftit ngħid jiena minn mindu studjajt il-letteratura dak iż-żmien l-iskola St. Joseph ma kellniex Malti. Jiġifieri bl-Ingliż naħseb li konna fil-fourth form li konna bdejna b'Keats u hekk li inħobba fejn ħadd ieħor pereżempju fil-banju ikanta xi song, jiena kont ngħid il-poeżiji biex jekk xi kelma jew anki frażi insejta ma li ninxef imur nfittxa malajr. U kienet isa ġol poeżija sibt li l-nifsi għax jiena min jafni se jgħid ukoll nitkellem ħafna. Peress li fil-poeżiji flok ħaġa lineari li jiżjed ħaġa tal-proża hemm kollox intens u konċis u jinżel fil-profond iżjed minħabba fek. Mhux jgħidlek imma poeżija tajba ġielek tħoss. Hemm ħafna nies imma żjed u iżjed illum li ma jafux kif jaqraw għall-poeżija u jaħsbu poeżija jekk jitbuha huma jrid għalax kunċett antik li jrid ikollha rima, fimtni? Pereżempju bl-Ingliż kien hemm il-linja standard kienet il-blank verse u bil-Malti il-hendecassyllable u ben għalija. Il-poeżija għandha dik il-konċentrament, għandek dik l-intensità u għandek l-abilità ta' ċerta struttura li inkun nista' nartikola żjed dik il-profondità li nkellmek li tkellim dwarha milli l-proża. Mela, x'tagħmel il-letteratura għalik li forom oħrajn ta' kitba ma jagħmlux? Fi żmieni kienet importanti wkoll l-essej. Okay? Dik li żjed naħseb li kienet tintuża kellha struttura għaliha. Tip li għandha wkoll ir-retorika ma fejn jidħol ir-raġuni, iżjed mis-sentimenti u li bejnietna dejjem kienet traqqadni. Trid tkun vera essej tajba bħal ta' Johnson. Però mbagħad il-proża kif tista' tgħid? Mela poeżija waħda bħal l-oħra. Il-poeżija iżjed minn nista' nagħtikom eżempju pereżempju. All right, nista' nitkellem dwar Death in Venice fejn hemm ir-raġel b'xaru aħmar li l-ewwel hemm. Fil-prożja se tuża simbolu. U fil-poeżija għax jiqsa kemm mhux qed tuża xi emblema pat-tuffieħa, fibni wkoll, iżjed tuża metafora. Mhux għax ma teżistix l-istruttura, tista' tikteb sonnet, tuża rima, tista' tikteb villanelle, ballata li nużawha anke bil-Malti u ħafna. U kull poeżija għandha l-forma tagħha. Jien iżjed li nuża il-vers ħieles li taħsbux li naqbad u nikteb ta' jiġifieri għax għandhom mbagħad l-istruttura tagħha wkoll. U iżjed trid toqgħod attenta għal kull kelma. Għax kull kelma daka. U jiena li nitkellem ħafna dik ħaġa li rrid naħdem fuqha ġil-poeżija. Mela ngħaddu biex naqraw il-poeżija Larinġa. Aha, biex forsi nista' nura b'metafora x'rid ngħid. Di l-poeżija popolari ħafna. U poeżija li ma stajtx niktibha bl-Ingliż. L-ewwel ħaġa barra li għandek il-bitħa aħna nafu kif inhi u l-larinġ jikber hemm mhux inġibuha u jikber f'Malta. U li noqogħdu fuq l-adba u hekk jiġifieri forsi llum mhux wisq. L-ambjent Malti ħafna. La, eżatti. Kieku ktibta bl-Ingliż qed nitkellem dwar xi ħaġa. Eżatt.
U di qed nipprova nibat messaġġ. Barra minn hekk, meta naqra b'traduzzjoni li ma sibx bl-Ingliż ta' Felli Felli, aħna Felli Felli kon hemm ħafna associations. Sorry, ma tistoħroġli magħha Assoċjazzjonijiet. Ma nafx illum, ma naħsibx, meta konna nitimgħu l-żar u ma jridux jieklu, illa rinġa konna nitmawilhom Felli Felli. U mela għandek dik it-tenerezza li billi tajt segment jew sliver bl-Ingliż ma toħroġ. U mela ħaġa li bil-Malti bil-fors. Rajt issa la rinġa. Jekk irridu nħarsu lej il-metafora hemm il-larinġa u li hemm bejnietom li ma tassa tiduma huwa l-kulur u il-forma tonda li nuża ħafna li fil-bidu tispiċċa bil-forma tasal ukoll għal isek bdejt hemm iċ-ċirku. Larinġa. Konna poġġejna bil-qiegħda fuq l-adba tal-kċina inqaxxu l-larinġ. Bħal qisum dendel mis-saqaf tal-bitħa. Il-qamar werwirna daqskemm kien mimli aħmar sabiħ. Jiena qom b'sabta nitħaq. Għamduqu int batti jidi l-leminija u hekk għall-rrieda. Għitibut li qamar żejr hawn taħt il-minkeb fejn il-ġilda tibjat. Tħassejt ninqasam Felli Felli. Felli għal meta tweġġani, Felli għal meta tadirni, għal meta tornali nitlaq kollox u niġi ħdejk. U Felli mimli meraq għal meta tħobbni, tmellis li ċari, tmellis li sidri, u tigdimni bil-motam taħt il-minkeb, taħt qamar larinġa jaħraq fajnek. Issa infatti waqt li kont għaddejja, jiena nuża ħafna l-oppost. Jiġifieri f'di ma tidhirx wisq, imma ħassejt inqasam Felli Felli, Felli għal meta tweġġani, Felli għal meta tadiruni, insomma ovvja li rrid ngħid, jiġifieri mhijiex hawn. Għandek il-metafora ta' ħaġa tonda u ħaġa ħamra. U tmelis li sidri kollok l-idea wkoll ta' li għada żejra. Mela naqraw il-poeżija Legat? Legat ftit iżjed spjetata x'dik mhux spjetata x'tajt. Iżjed imqarba. Għax kien minn kollezzjoni oħra, jiena meta bdejt bla marrit kontadni avolja kienu għaddew naturalment tas-sittinijiet, il-letteratura tas-sittinijiet, li hemm ħafna aktar referenzi għall-imħabba miftuħa, open text. Fil-bidunet kontadni romantika, dejjem bin-natura għajja s-siġra, imma fl-imħabba kont nqgħod attenta. U infatti avolja kont kbira, meta pubblikajta kelli 56, 59 xi ħaġa. L-ewwel ktieb li ppubblikajt. Kont għadni moħħi romantiku. M'għadniex wisq. Mela Legat, inħobb nispjega qabel għax meta nkunu hekk. U tistudjaw, aħjar tkun taf x'qed tgħid. Legat, hemm legat bejn il-muża, jew dak il-każ il-mużu, u l-ispirazzjoni. L-ispirazzjoni tista' tiġik għax tara siġra hekk. Però muża ħafna drabi jkun il-kawża u ħafna drabi taħseb fuman jew umana li jġibulek. Però għaw qiegħda indirizzata lill-kittib. U mela għandek il-fatt illi kidba hija l-wilt ta' poeta u il-fatt illi il-bniedma li qed tieħu gost ħafna
bil-poezija, fl-istess ħin hemm dik il-ħaġa iżjed li anki l-poezija, anki l-letteratura, speċjalment fil-poezija, tista' tkun erotika. Mhux bil-fors sessuali, erotika, bħala metafora. Mela, legat li kieku kellna ninħabbu żgur li ma ngħid lil ħadd. Li kieku xoftejk kellhom jissiġillaw li ħalqi, idejk jasruni, ġembejk jaħdmuni, xorta riġlejja kienu janquk waqt li ċerrat li ħajti. L-aħħar nifsnet kont nonfu ġewwa ħalqek, waqt li l-sinek joħnoq li l-kliem. Li kieku wara int kont taqbad bidna sabiex tixet int stess kemm kont inħobbok, kemm kont ħabbejtek, kont tikteb poeżija marsusa biss minn laħmi, titħaq bi spiritu ħieles, kollha lwien. Il-poeżija li stajt nikteb fil-futur kienet modifikata. Il-poeżija li kont toħloq int kienet tkun jien. Mela għandek dil-ħaġa waqt li qed nara, pereżempju, għandek marsusa, kont tikteb poeżija marsusa biss minn laħmi, tmur lura għal idejk jasruni u minix qed nuża l-istess kelma, imma l-idea hija li tasar l-ispirtu ta' xi ħadd u tuża bħala muża. U meta jkollok il-muża avolja erotika, infatti hemm erotiżmu għax ikun hemm dik iċ-ċerta infatuazzjoni li tkun għall-poeta mhux għall-raġel. U għandek dil symbiosis li propria il-arrej għax infatti nsejt ara ta' minni il-kwotazzjoni li mhux biss il-poeta ma minħobb il-poeżija hemm xi ħaġa miġnuna fihom għax isiru jaħsbu fl-imkien għalhekk il-poeżija kienet modifikata għax tispiċċa meta taqra poeżija li kien jiġrili meta taqsejt ħafna qabel. Jiġifieri tinħanaq għax tinnamra mill-poeżija ta' ħaddieħor. Mela, inti magħrufa ħafna l-poeżiji tiegħek. Ġieli kkunsidrajt li tikteb ġeneru ieħor? Nixtieq nikteb novella jew anki Infatti fl-aħħar waħda, fl-aħħar ktieb, sorry, għax kont se ngħid ġabra, hemm kulħadd isaqsini hemm 15-il paġna li proża, kulħadd jgħidli x'kien ktibt proża hawnhekk. Però hemmhekk kont qed nipprova il-proża li jgħidula prose poetry. U li ktibta propria bħala storja, ħa nipprova nfisser li nnifsi id-differenza bejn ir-raġuni u l-emozzjonijiet imma anki l-ispirtu. L-ispirtu mhux sens reliġjuż, imma f'sens kreattiv. U għalhekk kelli wkoll simboli fih it-twieqi u affarijiet hekk. U ma stajtx nagħmilha avolja nuża dawk il-metafori, jiġifieri il-poeżiji tiegħi. U ktibdi l-istorja, però minn banda l-oħra mhijiex storja li tirrakkonta, hemm narrattiva fiha, imma kollha bil-qisha messaġġ poetiku. U hemm minni ktibta xi 30 sena ilu. U meta kont qed ngħidlek nipprova jien stess, għax ħafna drabi meta nikteb nispjega lili nnifsi. U nispjega lili minissi bis-subkonxju għal affarijiet li għadhom laqas ma ġraw fil-fatt. Inkun qisni qed noħroġhom. U tiġri wkoll ċerta sens
anki għall-affarijiet li jiġru fid-dinja. Jiġifieri anki oħra, la volja fil-proza forsi tirreferi, tista' tintilef. Tuża metafora, x'tuża metafori wkoll fil-proza, però il-metafora fil-poeżija hija essenzjali. Ħafna drabi isjed tuża is-simili milli tuża il-metafora fil-proza, tuża ma mhux issir simbolu. U kif tażel bliema lingwa tikteb? Dejjem kont tikteb bil-Malti jew bdejt bl-Ingliż u mbagħad li Bil-Malti kont nikteb, pereżempju l-aħħar li ktibt, jiena ħriġ ġabra bl-Ingliż. U mela billi ma noħroġ wisq imħabba saħħti, ma dinix nara nintaqa' ħafna ma' nies li jitkellmu bil-Malti, għax kif għedlek il-background tiegħi, nies li kienu jitkellmu bl-Ingliż. U issa dik il-ħaġa komuni li titkellem bil-Malti kienet taffit ftit. Però billi kont qed ktibt poeżija l-oħti, issa mbagħad forsi naqra, għax issa sfizzajta. Avolja laqqas ma kienet tieħu ġabra tiegħi bil-Malti għax tajt ma tifhimhomx. Kelli nitkitibha bil-Malti, għax ħieġa minn qalbi. Kelli poeżija qasira li fuq il-sini l-Ingliż jew barrani jeqtaqta li biex xafra d-dem Malti joħroġ. Poezija żgħira, inħobb ħafna poezija. Thank you. Mela, l-ewwel semmejtilna l-Keats u fl-introduzzjoni ta' taħt il-kwipel ta' għajnejja semmi wkoll kwotazzjoni ta' Lewis Carroll. X'kienu huma l-influenzi artistiċi kemm Maltin u naħseb iktar barranin fix-xogħlijiet tiegħek? Qabel kont ngħid każa li ftit huma il-Maltin. Imma kif għedlek, aħna l-Malti qatt ma tallimnieh l-iskola u issa qed ninkweta ruħi li se jkollna problema l-qudiem, però ma rridx nitkellem dwar hekk. Però mbagħad biex nidħol l-università kelli bżonn nagħmel il-matrikola. U qatt ma studjajtu il-privat fil-bidu kien nisa u irġiel. U konna dak iż-żmien il-klassi nisa biss u irġiel għalihom, ma nafx kemm tajt każ. Però miegħi l-ewwel sena x'ma konniex bħalissa nista' l-ewwel sena inġib xi affarijiet li ma ġibthomx. Mela minn Malti kont beħilt, però mbagħad miegħi kien hemm Giuseppe Cardona u kien jgħinni minn dak iż-żmien miet u m'għandix kuntatt mal-familja tiegħu. Imma dak tant kien ħobb u l-passjoni għal-Malti u kien jispjegawli hekk personali u mhux ikollu minn dik imorru għal dik u imorru għal dik. Kien jitkellem ftit bħalma nitkellem jiena, jekk qed nitkellmu dwar ħaġa. Jiġifieri biex għal-matrikola għamilna il-George Bizarni li għadni nħobbu ħafna, però għandi poeżija ħaġar kienet weġiba għax hu għandu n-nisa fuq l-artal u nuri li l-mara għandha l-kuraġġ tidħol u għaliex jismu ħaġar il-ħaġar ta' swarta, mhux il-ħaġar tal-bini li tila. Imma barra George Bizani biex qed ngħidlek naqra ma naqrax. Il-Dunkarm, per eżempju, kont inħobb ħafna poeżija tajba, wkoll mhux is-sentiment. Sejt isimha tal-om l-univers. Mbagħad kellu waħda, per eżempju, influenzat li ir-repetizzjoni li kienet terġa' lura ir-rebbija jerġa' lura hekk, tlif li l-età tal-bniedem ma jerġax lura. U dik kif ikun ir-reputazzjoni għax imbagħad hemm ċerta affarijiet, reputazzjoni, kif tuża r-rima, tista' tkun rima, jew tista' tkun ħoss ġo poeżija, tista' tkun rima anke fin-nofs
U naturalment, bniedem li innamrajt minnu u qrajt ħafna il-Rużar Briffa. Jiena li hija Rużar Briffa kien mill-klassiċi il-veru poeta. Rużar Briffa minn barra il-forum li kellu formali kien jikser. Infatti li zjetnej li joġbuni jibpow wieħed biss, fej għandu koll il-repetazzjoni, 1001, u li jidħol 1001 kien biża. Umbat, wieħed biss, il-kontrast, u ħaġa meta niftakar fija l-poezija, inti għat li xi tfisser il-poezija għalik. Għala tkexkix jaqbadni. Għax dik għalija, Alla ħares ma niktibx għax kieku bid-depressjoni. Jena jidilom pal meta tikol wisq. Ikun ġewwa l-ħsieb u dak kollox, sakemm tirremetti. Poezija rimettar ukoll. Ma noqgħodx kif ġrali ma di toħti. U toġobni ħafna wkoll dik. Fl-antik kienu jiktbu poeziji patriotiċi, poeziji fuq ir-reliġjon, poeziji fuq il-familja. Imma ma teżisti l-ebda poezija patriotika daqs dik tal-li kantaw il-daka Maltija, l-innu Malti. Jum ir-reb. Jum ir-reb, eżattijatek li ninsar il-għaw. Dik il-ħagġa li l-qotra għamet u għajtet jien Maltija. Dawk għadni niftakar l-inni minnom. Dak u ta' Dumkarn u ta' George Pazani il-poezija kollha. U tistaġeb għalhekk influenzani għax ftakardhom. Jiġifieri dawk għamlu impressjoni fuqi li saru parti minni. Mela ma tistax tajt, u bl-Ingliż nista' ngħid kien hemm Keats, u mbagħad iżjed il-qudiem li iżjed naħseb T.S. Eliot, għax jiena l-ħobb. Jiena metafizika nikteb, jiġifieri nħobb ħafna filosofija, qatt ma studjajta. Imma Emily Bronte, per eżempju, li kitbet Wuthering Heights li tista' tajt partijiet minnha avolju prosa, huma poeżija, kienet tikteb filosofija. Infatti l-lum madhom ħarsu lej il-ktib bħalma kienu ħarsu ħaġa mħawda fl-antik. U T.S. Eliot ukoll jikteb poezija, u Keats ukoll kien jikteb ħafna filosofija, Grecian Erm, mitoloġija ukoll kif kien jieħu l-ispirazzjoni. U hemm Grecian Erm. U hemm ħafna, per eżempju, li joġbuni anke minn T.S. Eliot, iċ-ċirku ngħidlu jien, per eżempju, we shall not cease from exploration, and the end of our exploring will be to arrive where we started and know the place for the first time. Jiġifieri nikbru, u mbagħad immorru lura, u nistgħu nindunaw kif konna. Mhux konna, imma nifmu għal ċerta affarijiet konna nħossuhom jew niftakruhom. U jgħid li faċli tiftakru għax Keats bil-K u jgħid bil-Y, alla volja jinstamaw differenti, u naħseb iżjed poetiku terġa' mis-sens fejn tidħol l-isbuħija u anki l-użu tal-linji bil-ħsejjes u bil-ritmu u jgħid. Jgħid joġobni immens. Jiġu palissa ma jgħid għaddejja. Mela, kif bdejt tikteb? X'ħeġġek biex tibda tikteb? Ili nikteb minn kont żgħira, però qatt ma ddiet li minn moħħi li se nikteb ċerta serjetà. Infatti kont kuntenta ħafna b'kotazzjoni li inventajta jiena la volja teżisti f'ħafna nies. Bl-Ingliż, naturalment. How sad it is. How sad it is to have the heart but not the tongue. The heart of a poet but not the tongue.
U jiġifieri dik il-xewqa dejjem kienet. U kont nikteb l-Ingliż. Imma naħseb ħlif xi ftit poeżiji, ribkejġ aħjar minn dak ħlif ftit poeżiji fil-opinjoni tiegħi, għavoli arbaħt bija kont il-premju ta' lingwa barranija, Cracked Canvas. Pero di frame li naħseb li ġabra tajba x'domt xi 7 snin qabel ma ħriġ iżjed 9 snin. Le. Ħriġt il-ġabra Maltija qabel taħt il-kpipel ta' Jnejja. U l-Ingliż li ġara billi kont tallimtu formali kelli wisq dik il-ħaġa li nuża iktar milli nuża l-ispirazzjoni tiegħi nirriproduċi. Ma kellix dik u għadni sissa jiena l-problema tiegħi kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż hija li nikteb ftit diffiċli. Għax billi nrid ngħid affarijiet profondi u nuża affarijiet li llum bħal mitoloġija mhix ħaġa komuni. Fimni trid ħafna noti kif kont jien fi żmien Chaucer, kif kienu jitkellmu l-Ingliż dak iż-żmien. Però naħseb li l-ewwel li bdejt nikteb bil-Malti, infatti meta ħriġt mhux iżda mhux biss li kienet l-ewwel ġabra tiegħi. Imma meta kont ktibt 4 poeżiji li mbagħad Peter Serracino Glott u żomm il-snam kisra. Il-ħnam kisrejja. Li wkoll lob il-Malti kif inħobb. Nuża jiena. Għax il-Malti dak li għandu, il-Malti jekk tara id-dizzjonarju ta' Prof. S'Aquilina għandu 4 mill-Ingliż għal-Malti u 2 mill-Malti għall-Ingliż. Għax aħna nużaw ħafna, jiddependi kif nużaw għaxa sentenza kelma u dik inħobba ħafna. Inħobb nuża b'mod. Mbagħad nieħu l-istess kelma isa metafora l-kelma u nagħmel użi differenti minnha waqt il-poeżija. Fil-poeżija. Eżatti. Imma dik hija jiġifieri kemm il-lingwistika, il-mitoloġija, il-profondità tal-ħsieb, il-fatt li da kollu qed nasara għalhekk inħobb nuża biex nikteb poeżija u jien ma niktibx bit-tul. L-ewwel hemm nikteb poeżija bit-tul bħal tarġa. Naħseb li twal waħda li għandi u dik kienet itwal tajta. U mbagħad bdejt nikteb bil-Malti dija ili nirrakkunta, mela ngħidlek biss mhux fid-dettall. Kelli 104 deni Fahrenheit, għax bil-Fahrenheit dak iż-żmien għall-Ingliża kont nagħmel. Jiġifieri deni u kont fis-sodda, bdejt inħossni għandi bżonn inqum għal xi ħaġa. U bdejt ngħid forsi għandi bżonn irremetti, bdejt inħossni. Infatti irremettejt. Irremettejt Gajja. Laqqas ma kont naf wara semmejta Gajja. Affarijiet xib li kienu qed iduru mbagħad bid-denijiet li qed isiru. U ktibt Gajja. U meta di minn fejn ġiet. Sa kien hemm kliem laqqas biex kont naf li nafhom. Inkun smajt ħaddieħor għax di ħaġa oħra fil-lingwi anki f'tagħna ħaddieħor jitkellem u tifhem kelma. Però mhux bil-fors meta trid tuża inti taħsibha mal-ewwel. Eżatt. U bdejt ngħiddi vera mhux ħażina bħala poeżija. Għadni naħseb sissa li waħda mill-poeżiji l-aħjar li għandi. U mbagħad urejthom lil Father Peter Serracino Glott, hemm ħadli 4 biex idaħħalhom fil-ħnam skisra u x'ismu Viktor Fenek kien irrabja x'ħaseb li għamili Viktor Fenek kont ili nafu u li jassoċjawni mal-Ingliż. U meta daħħalhom fih tal-Knisra ħaseb li Peter għaw Father Serracino Glott PSI, insomma xkien mindu minn sar mitoloġiku wkoll. Ħaseb li kont ktibtom bl-Ingliż u it-traduċihom. Għadda Pipa, ma di kienet vera każ
ta' ħaġa subkonxju tila u ħireċ hekk. Tajjeb, għadek tikteb jew kien hemm xi żmien meta waqaf tikteb? Iva, kien hemm żmien. L-ewwel ma li toħroġ ktieb wara li ħriġt framed le. Ktibt kemm bl-Ingliż li żjed u ftit bil-Malti jiena sirt inħobb ħafna l-ħajku. Għax meta nkun qed nimxi u xi ħaġa tiġri, infatti fil-ktieb dan għandi ħafna pereżempju s-sema nara rjuplan għaddej xarret ħajku. Għax it-tielet linja mbagħad tallimt li kull linja suppost li tiftiemu ħeda ħafna affarijiet hekk. U meta nieqaf nikteb dak li jiġri nista' nieqaf għax għandi ħafna x'nagħmel minn naħa mill-manda l-oħra. Meta għandi ħafna x'nagħmel, hemm tiġini l-ispirazzjoni għax m'għandix ċans għaliha. U waqaft nikteb meta ħriġt il-ktieb sakemm il-ħaqt ktibt ftit u mbagħad xejn. Issa meta mietet oħti qed taqsed qatt minix se nikteb iktar għax poeżija ħallini laqqas ma stajt. Issa jien konna ma naqblu xejn vera l-oppost. Imma kien hemm issa love-hate relationship bejnietna. Ma xorta dedikajti la poeżija. Issa ktibta. U l-ispirazzjoni għala din nista' ngħidilkom ħafna affarijiet. Hemm post Għawdex u jiena mort ħanara x'ħallit fil-flat u l-flat tagħha qiegħda fuq il-pool tal-komunità. U qiegħda fil-pool. U nħares il-fuq fejn għandha tieqa hawnhekk. U ħafna drabi kienet toħroġ u nitkellmu mhux suppost ngħidu imma aħna Maltin. U bdejna ommi Awċija jiġifieri aħna qbajna l-Għawdex u ħafna bil-Malti naħseb hemm daħal ukoll kif jitkellmu huma meta kont Għawdex hemm mill-Malti fl-antik kont nitkellem. U mela qisni bla marrit nħares. Nixtieqa toħroġ u mela taħseb ejja, oħroġ. U fl-istess ħin naf li mhix se toħroġ. Infatti ma rġgħetx xogħol tant ħassejta. Jisimha ħarsti. Għal-Anna. Magħluqa l-purtieri, omja twieqi. Ħarsti mkaħla mal-ħġieġ. Ma narakx. Xin tlaqt. Binti għaġlet għal-qitlek għajnejk. Xtaqtom laħqu għarfuni kont strat. Għana dejjem warrabtni minn ħdejk. Għana qatt ma stajt nifhem għalfejn. La issa ma tistax tweġibni żgur. Meta stajt. Għana ma weġibt xejn. Ħarsti issa tqila wisq. Isa ħġieġa mobbija bit-trab. U qalbi sirt mwebbisa xi ftit. Imma f'dan mal-temp malli tagħmel ix-xita li bkit. Ħafna. Ħatoġbok għax ix-xita kif rajta l-ewwel darba. U di jara Tispjega tajjeb ħafna r-relazzjoni. Jiġifieri di kieku ktibta bil-proża ma naħsibx li kienet toħroġ bil-forza dik id-differenza tal-poeżiji. Ukoll u di pereżempju irrid nagħmilha sinċira, però kelli narakx u straħt avolja mhijiex rima kelli jkolli l-istess ħoss. U mbagħad ukoll u jiġifieri ftit u nittit. Alla volja mhux rima. U anki di pereżempju la issa ma tistax tweġibni żgur. Meta infatti kelli qatt, għala qatt, iddeċidejt li hemm aħjar milli u mela żgur. Meta stajt għala ma weġibt xejn. U daw krittom bir-rima għax tisjed tidħol isa tambur. U anki di li nseħħilha f'dal mal-temp għax aħna ħafna drabi. Insomma jiena kuntenta b'dik. Alla volja jgħidlek 13 hemm bdejta.
Mela reċenti ħafna. Ija. Bdejta meta ħares mill-pool għawal. U spiċċajta l-biraħt l-ura. Però li t-namel il-Font Malti xaħat kellu bżonni għallimni flok imur hemmhekk noqgħod inbiddilhom kif nikteb mal-ewwel bih. Il-mistoqsija li jmiss, x'kien l-ikbar xkil li sibt matul ħajtek biex tikteb? L-ewwel ħaġa dil-biċċa li l-Ingliż mhix il-lingwa tiegħi u sakemm tallimt forsi nikteb u nħalli l-ispirtu bħal ġwienaħ biex nuża ta' Elizabeth itiru mingħajr ma nħoss li għandi sem jew niftakar f'ħadd ieħor li forsi l-oħra bil-Malti kif ta' fint, pereżempju il-poeti tas-sittinijiet. Jekk ma jkollix minn xi translation nsib, jorrit noqgħod bid-dizzjonarju, għax ma nafhom dawk il-kliem u nsibhom diffiċli wis. Għara fej kollhom referenzi. Okej, li ħadd ieħor forsi jsib diffiċli, imma pereżempju joġbuni ħafna ta' il-lemizzi, imma sakemm nifer poeżija, tmut dik il-ħaġa tal-intensità. Imma mbagħad meta tiġi biex tikteb inti. Ix diffiċli biex tikteb bil-Malti. Meta ħriġt insomma xi drabi ma nsibx il-kelma li rrid. Mhux għax ma nafix, għax tiktab għax indum biex naħsibha. Issa fil-pubblikazzjoni kelli jisiet, però konti fortunata xorta. Però, pereżempju, meta kelli tnedija ta' Iżla mhux biss, Father Peter kien tkellem kif minkejja il-klim sempliċi niruża, bistin minn hemm għatlu mhux bil-forsi tqannu nafhomx. Jiġifieri li noħroġ il-profondità. Imma jiena lesta kif affarijiet formali naqbad u nitkellem hekk jiġifieri. U dik xibta xkil ukoll għax kif bħal tal-qaws jiġifieri li jaħdlek biha dan. Li ħafna nies dik inħossha xkil. Għax sempliċi raġuni li anke meta jitkellmu dwar, nitkellmu pereżempju, tiġini kelma bil-Ingliż. Anki jekk Maltija li nafa sewwa bdejt inħawwad kif tgħidha. Għax konxja ħafna mill-fatt li n-nies li forsi minix qed nesprimi ruħi kif in-nies jippretendu li xi ħadd Malti se jitkellem, mela xkil dik sibta. Imma mhux naturalment il-kitba l-ortografija u affarijiet, però għalhekk għatlek kont fortunata għax nies li jgħinuni u bil-Malti sajt nkun iżjed libera għax il-lingwa ma kontx nusa ħafna għal dawk l-affarijiet u ġejt l-oppost ta' Oliver Friġili li jgħid il-Malti trid tkun tafu sew qabel ma nikteb. U jien il-fortuna kienet li ma kontx nafu sew. Temmen fl-autoċensura twaqqaf lilek innifsek milli ma tgħid xi ħaġa fil-poeżiji tiegħek. L-ewwel ħaġa ma nsemmix ismijiet. Okay? Avolja dejjem ngħid li skont Eva qiegħda ibbażata fuq Manuel, għax Manuel ukoll lejn Immanuel. Għax hu għejni ħafna bil-Malti. Jiena kont nitraduċilu dak żmien li ma kontx didomt ma nippubblika, kont qed nagħmel ħafna żmien, dak iż-żmien ma kienx hemm translation. Li żjekk li ppubblikajt għax imbagħad rajt l-idjoma tiegħu lil Manuel, imma hemm ħafna traduzzjonijiet ukoll qabel ta' di soħra sa Trevor, jiġifieri ppubblikajtu kien kiteb poeżija u traduċejtlu, imma kollha Adrian, Norbert, Buġeja, in-nisa, Claudia, Simon, Claudia,
Simon, Nadia. Nadja. Jiġifieri sorry jekk insejt xi nies. Anki Simon l-oħra, ma dawk xi ftit l-awwel. Mbagħad irrealizzajt li ħadd ma jittraduċini kif barrani. Għandi xi 14. Mela ħafna jqisuk bħala awtriċi li tirrappreżenta vuċi femminista. Kif taħseb li turija din il-protesta femminista fix-xogħlijiet tiegħek? Infatti per-introduzzjoni ta' Skont Eva kont argumentajt kontrija. Għax il-femminizmu huwa tag. Ok? Jiġifieri jiena ma nibdix minn teorija femminista u nikteb naf dik it-teorija, jiena nikteb dwar esperjenzi u ħsieb li ġi minn dawk l-esperjenzi personali. L-esperjenzi tiegħek bħala mara tad-dar huma sinifikattivi ħafna fil-poeżiji. Taħseb li hemm element autobiografiku fil-kitbiet tiegħek? Fil-kitbiet kollha l-autobiografija tiegħek għadni kemm għedlek l-esperjenzi tiegħi hija. Però hemm mhux biss dawk hija esperjenzi personali. Jiġifieri jidhru iżjed u iżjed fil-poeżiji tal-bidu. Għax dawk meta kont qed niktibhom mhux biex nippubblikhom. Ġifieri f'moħħok dejjem hemm inti meta tikteb il-poeżiji. Però mbagħad fiżjed tard jista' jkun li hemm inqas jien u iktar ħsiebi dwar xi ħaġa. Iżjed joħroġ l-element filosofiku. Fil-mitoloġija bil-forsi dik kienet parti minni, kont inħobba ħafna l-mitoloġija, jiġifieri. U infatti iżjed ma kbirt anki il-miti Kristjani bdew nitrattom ishom mit. Jiġifieri hemm ħafna fl-Ingliż ftit buffi fuq Eva u jiġifieri li nuża tatta fuq l-Eva wkoll bħala ma nafu xejn li f'Adam għalif Cain and Abel kif kienet bħala dak hawnhekk kif imni jiġifieri hemm ħafna, però meta kont sejra iva kont nikteb ħafna dwar l-esperjenzi tad-dar għax kont għadni niġġieled kontra l-kuċċett tal-wol tal-mara. U mela kont nuża anki metafori tad-dar tat-tisjir, kont nuża lilhom. Jiġifieri jien f'daqqa nsir kif kienu l-Maltin dak iż-żmien insir koka, ssir nanir. Jien hemm xi ħaġa ġo fija titesprimi ruħha. Fimtni? Għalhekk jibda iżda mhux biss. Infatti iżda mhux biss isa il-gospel tiegħi il-poeżija stess, jiġifieri. Mela taqralna l-poeżija Lob bejn tnejn? Għax imbagħad fl-aħħar bdejt nara, nikteb per eżempju di. Għandi qawl tal-bozza, għamlek bozza. Għamiltu bozza jew għamilt nibbozza. Jien laqqas marrit u qiegħda fuq relazzjoni ta' bniedem speċi ta' l-mara għamilha bozza mbagħad malli jiżżewġu. Għax hekk qiegħda hu raġel anki fl-antik. Missieri infatti kien jgħid raġel jiġi wara mara sakemm taqbdu. Mbagħad fl-antik mbagħad qiegħda dar jagħmel l-affarijiet kollha li hu ma jħobbx jagħmel ja dak għax hu iġib il-flus. I mean, trid tara il-dak li jiena twilit fih ukoll. Però missieri ma kienx, missieri kien bipolar ukoll. Il-mama ugwali kien jittratta wkoll bħala ġieb u hekk. Imma dak mill-karattru, għadek ma nħobbx li jgħidulu feminista, kollox li ju tag, ma jogħġobnix. U dija ħatta mill-bozza, u kif nitkellem dwara, kif hawn jiġifieri, edha bdejt iżjed
nitkellem b'ċerta umorizmu. Lob bejn tnejn. Hemm drabi li jindaħħal id-dinja f'bozza. Sakemm tasal intu b'sobajk fuq is-switch, titbissimli u titfija. Titfija tixela, sakemm paq tinfaqa f'biċċa. Kull ma rid nara d-dinja sewwa kollha kemm hi. U wind frix li baħar ħġieġ u tlaqni ħafja. Fl-istess ħin dwar ix-xkiel li jkollok li biex tiqpa' bniedma tikteb, diffiċli ħafna. Għax is-sarbun naħjulek. Daka l-art mimlija. Però xorta hemm dik il-logħba li inti tagħmilha. Il-ġlieda tal-marra. U l-poeżija Ix-xwejħa u s-soldat? Ix-xwejħa u s-soldat hija poeżija li nħobb ħafna, mhux biss bħala poeżija, għax kont ili ma nikteb. Għamma l-kajtili. Għax kont ili ma nikteb. U koll, ma nafx minn fejn ġiet. Ma nafx minn fejn ġiet. Ħlief li jiena nħobb nipprova nara mhux mill-esperjenzi tiegħi biss, imma mara f'esperjenzi differenti minn għal tiegħi. Però mbagħad bdejt nara kieku jien hekk, kif nara, kif nespremija, kif jien mara hekk. Jiġifieri dak kif bdejt nikteb. U di l-istorja ta' xwejħa u s-soldat mara li kienet prostituta. Li għandi ukoll, per eżempju, di semmejta Medea, ma mhux Medea, Fedra x'għamil żball. Hemmhekk Fedra li ridet tkun. U fuq waħda Fedra kif għamlet qatlet lil ulieda ħadbatija lir-raġel, raġel telqa' waħda tagħmel abort. Issa, da ma jfissirx li jien ħan niġi nippretka kif għamlu ħafna anke li jkitbu kontra l-abort. Qed nieħu mara li għamlet abort. Fimni? Di wkoll mhux għax qed ngħid prostituzzjoni. Infatti meta ktibta hemm mara li għadha il-metafora tal-ġisem li naħħietu, ġisem li tibda. Għalhekk semmejta mill-Lord, għax hemm kanzunetta Franċiża u di waħda li traduċew li bil-Franċiż, attwalment Nadja, Suti traduċiet li għax Morzett, kollha konferenza, waqt li kont ngħix fl-Arajjex, ħabbat u daħal. Kien imdejja ta' sorry, kien is-soldat jiġifieri, l-idea li qiegħed fil-gwerra. Waqt li kont ngħix fl-Arajjex, ħabbat u daħal. Kien imdejja, għajjien, ma setax jorqod. Kellu bżonn ġisem mara. Jien kelli wieħed maqful. Mitwi ġo kexxu mal-boċoċ tal-kamla. Ħriġtu, ilbistu u tajtulu. Użaħ u straħ. Mbagħad bħalli kieku kont frixtu li żar tal-ħarir. Bla ebda tħarħira. Raqat. U dik kont ktibta minn ħadd li kont għadni li mħabba fizika on the whole iżjed importanti għal-raġel milli għal-mara. Infatti da kollu bħala metafora u rejtu anki fil-ktieb li ħriġ titulu fil-ħofra bejn spallejja. U affettwawk l-affarijiet li kienu jiġru fi żmien li kont tikteb fil-bidu. Infatti bl-Ingliż kont nikteb ħafna reliġjużi. Lill-Madonna, infatti kien hemm psoru
kienet żgura li se nidħol solu. Għabtela lebda, għassi ma tant int tajba u tant int. Dejjem kont spirituali, ma spirituali. Mux fala istituzzjoni, fil-bidu ivax minn għalija li kulħattek. Fimni? Imma spirituali li meta nara anki siġġu, naħseb fil-mistriħ, naħseb li anki li nikteb poezija, issa siġġu li nistriħ qed niktiba, kollox nara metaforikament. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħ fil-qasam tal-letteratura Maltijek matul is-snin minn mindu bdejt tikteb inti? Taħseb li kien hemm tibdil fil-letteratura? Ibda minnu żgur. Fi żmien ta' tradizzjonali, romantiċi, kien hemm subject matter li wkoll tittara kif titratta. Għax per eżempju, ifim li kienet il-familja, il-reliġjon, il-patriotizmu, per eżempju biex nuża l-ak li joġobni l-iżjed li kien Rosa Briffa kif ġaħatlek. Il-patriotizmu toħroġ fil-jum il-rap. Imma ra kemmi differenti. Mux qed jitkellem fuq il-patriotizmu, fimni? Int sabiħa Malta tagħna mhux għax Malti nħobbok jiena u hekk. Bidlet ħafna kif qed jikdbulhom il-ġurnal. Eżattu, għamet il-qotra wajtet jien Maltija impoter fiha. Okej, ġifieri għalija dak kienet id-differenza. Mhux li dawn is-soġġetti ma stajtx tikteb sabiħ dwarhom, għax rajtaw. Il-reliġjon ukoll, wieħed biss kemm sabiħa mhix politika. Fimti li kuna ħafna poeziji. Minn dik oħra, jien per eżempju jgħidu li ktieb aħjar minn film. Mux dejjem, jien meta kienu għamlu l-Forsyth Saga, l-ktieb kien raqqadni. Peress li l-serje li għamlu kien vera tajjeb. Għax tuża wkoll differenza tal-kamera. Ok, biex toħroġ metafori u hekk. Iva, ħafna l-lum il-ġurnata, ħafna ma jaqrawx, ma ndokx ċassa, mux għax ma jrid jaqraw. Imma għalmenu film tara l-essenza, u hemm tidħol università u kol ġo fil-bdajja. U di li qed ngħidlek li tuża mitt biex tara differenza kif tintuża llum, dik ħaġa universali wkoll. Infatti l-letteratura jekk mhix universali, tista' qabilha tagħmel tbiddel l-istruttura, tbiddel il-mod kif tgħidha, l-istil. L-istil antik kien differenti minn tal-lum. Imma xorta, ifhimni. ċerta affarijiet ġejlura wkoll bl-Ingliż, pereżempju O ma kienx tintuża. Imma issa hemm ċerta affarijiet dik l-O. Li jiena bil-Malti tafx ma nkopx, il-ja. Ja ommi, jalla, dik nara artifiċjali. Issa ma kienx dak iż-żmien, imma li jużaw għallum. Narhom biex ħajdaħluha jew għall-effett poetiku, jew biex iżidu s-sillaba. Issa biex qed ngħid li dak, għatax ħafna poeti joġbuni jużawha. Ma li personali, id-dejjaqni mux sessiba xi poezija tiegħi, ħlif jekk tkun xi waħda ftit satirika, ironika, jew xi ħaġek. L-aħħar mistoqsija, kif tara nbidlet il-Malta li ngħixu fiha? Ċinnindum sar xi moħra. Fil-qosor, x'taħseb? Sijuwi kien kiteb Rajt Malta tinbidel, dak jiġeħu missieri. Murara illum kieku. Illum jiena ngħid ix-xjuħ għalhekk imutu. Ix-xjuħ mhux il-longevità u hekk, imma meta tispiċċa f'dinja. Li assolutament qiegħda lilek tibbuttak il-barra. Veru li tajjeb tesperimenta u skip, imma jekk tasal meta qabel biss
tkun ikollok 20 sena, 25, kun ġa provajt kollox. Fej tidħol dik il-ħaġa tal-iskoperta. Hemm xi ħaġa fiha dik u jiġifieri irridu nammettu li fl-antik kien hemm iżjed familji sodi milli hemm illum. U mbagħad terġa' Malta qegħdin xkejkna. Jiġifieri laqas ma tista' illum il-ġurnata taqbad aeroplana xir-Ryanair irħis taħseb sakemm tibda bl-affarijiet u jekk trid ikollok a bit on the side tista' tmur sa Sqallija jew fejn ma jafu. Imma Malta ma tistax. U mbagħad bid-divorzju billi id-divorzju fih innifsu tajjeb naqbel miegħu. Imma laqas ma trid ixek tħabbat ma' mara ġdida tmorru tieċ jew hekk. Nara issa hemm nidħol jiena għax jiena billi trabbejt f'Malta kompletament differenti għadni ċerta valuri li mhux se nikkondannata. Imma kif għedlek, li sjed fil-valuri Malta rajta tinbidel fil-bini tas-slima kella dak id-djar Victorian vera sbieħ. Issa sirna the uglification of Malta. Jiġifieri bil-periti bl-affarijiet li daka krua. Krua, anki li jaraw il-gosti min irid jagħmilhom għall-flus. Kieku jimperitu xi ħadd jgħid li jagħmel hekk u hekk, ma jgħidhom li jiddispjaċini. Fimtni? Il-letteratura tbidlet, xa tkellimna, l-arti kollha. Però minħabba li Philistine mentality kienet fl-antik qed tikber jiena naħseb iż-żgħar tal-lum li qed jikbru. Ħlif minn ma jkollux edukazzjoni jew ma juża jiex jikberu ġo moħħu u iżjed hemm nies li qegħdin jitalmu. Iż-żgħar għandhom idea għax dejjem hekk u jrid ikollok ħaġa kera biex tibda tixtieq għat-tajjeb. U l-oħra li rajt hija li all right kemm aħna sejrin tajjeb għall-ekonomija imma mhux għall-ikel biss li tuża fuq affarijiet materjali u ħadd ieħor tara kontrihom li għandhom il-ġuħ tal-bumina. Mela tajjeb għadu ġej.